Isqof konvint mir-rwol u s-sem tal-lajċi. Id-Dikritt tal-Konċilju Vatikanu II dwar l-appostolat tal-lajċi ta' arja friska u ħeġġa ġdida lill-aspirazzjonijiet ta' Dun Nikol, sew bħala saċerdot żagħżugħ impenjat fl-Għaqdiet Kattoliċi u sew wara bħala kappillan. Kienu aspirazzjonijiet li kien ilu josf qalbu u jarbel f'moħħu. Imbagħad mill-ewwel fl-1967 bħala Isqof ta' Għawdex beda jwettaq riformi b'kuraġġ u determinazzjoni, imma dejjem bi prudenza. Ħoloq u organizza kommissjonijiet u uffiċċji li fihom saċerdoti u lajċi setgħu jaħdmu b'responsabbiltajiet diversi aktar flimkien fl-oqsma kollha tal-Knisja. Fuq quddiem novità li baqgħet karatteristika tal-episkopat tiegħu u minnha twildu tant inizjattivi il-Gdal, il-Kummissjoni Djaċeżana għall-Appostolat tal-Lajċi. L-Isqof Cauchi emmen bisħieħ fl-Appostolat tal-Lajċi. Biex żgur il-Knisja f'Għawdex tkompli tiġġedded, sejjaħ it-tieni Sinodu Djaċeżan li ras sem ta' bosta u bosta nsara. Il-lajċi għalhekk għall-ewwel darba ħassew li huma wkoll għandhom post fil-ħajja tal-Knisja. Kienu numerużi u regolari l-kongressi, rallies u konferenzi kif ukoll il-viżiti pastorali fil-parroċċi, fejn dejred dejjem iżjed il-figura ta' Isqof fid-dialogu mal-poplu ta' Alla. L-istess waqt il-konverzazzjonijiet fuq prattikament kull suġġett mas-semmija fuq ir-radju tal-Knisja u oħrajn. Fil-Knisja f'Għawdex, l-Isqof Nikol fittex tassew li joħloq l-ispirtu ta' sinodalità, fejn saċerdoti, reliġjużi u lajċi jaħdmu għal għan wieħed tal-glorja ta' Alla u tqaddis tal-irwieħ.